Jien għalija oxxenita li l-identità tagħna qed imbeħħu għall-kriminali. Għax let's face it. Jiena nemmen li mhux billi għadu li m'għandux ikun hemm bandiera u m'għandux ikun hemm nazzjonalità u passaport, mela m'għandux ikun hemm biex kulħadd. Imma li kieku mhux kriminali kieku wkoll fis-sens jidher hemm ħafna evidenza li hemm uħud mill-passaport li nbijaw il-nies kriminali u l-familji tagħhom. Però hemm perswas li hemm nies li huma xtaqgħu jagħmlu n-negozju mal-Ewropa huma forsi vera sinjuri imma mhumiex kriminali. B'dawk in-nies issib oġġezzjoni? Mela ma nsibx oġġezzjoni. Għalfejn ma. Għax dana isek pereżempju xi ħadd jien naf jara film. U ma jirxa ħallas, u tajlu isma, tini nofs li jilon għaddik bil-bibta wara. Ma nafx, għat maħsibt fuqa bizzejt, pero għalija at face value dimment li dak il-persona, l-ħagġa li se jagħmel hija negozju li mhux malizzjuż li mhux ta' b'xi mod detriment li da mux se daħħal xidder xeba flus. Bil-forsa jkun ta' detriment. Ħanellek għalix, għax dana se jfotti negozjanti oħra li huma li qegħdin fil-klabbu. Mela inti qed li ejja magħna, ħalli inti tgawdi bit-tariffi orħos, ħalli inti tgawdi minn ċertu vantaġġi, x'għamilt jiena? Ġibt balla ħbieb. Mhux ħbieb nies. Sewwa, għatlhom ara kittuni lira kull wieħed. Ndaħħalkom u tibda tgawdi bl-istess vantaġġi li għandu dak. Li dak qed iħallas għaliha. Jiġri biex nara li fimt sew, inti li idejek li turtak. L-underhandedness. Li speċta li tħoss li aħna tradejna l-Ewropa. Mela x'inhu, jien hekk nara. Immaġina jagħmlu għalilek di. Immaġina jagħmlu għalilek. Inti xi ħadd pereżempju, taraħ pereżempju jien naf għandu problema da mal-mara, so tajlu għandi. Jorqot għanda tibza xej għamel 4 għandi toqx tinkwieta. Għawala da ġiblek it-tfajla. Umbat it-tfajla tajlu sma, jimporta xan għanda żewġ it-tfal. Imma does it make sense to you? Pero naħseb li hemm ċertu paraguni li kultant ma tistax tagħmel ċertu paraguni għax ikun hemm problema ta' kind of scaling, ovvjament, fid-dar tiegħi daqshekk rubija dal-ostja u l-bitfajja tiegħu ħajdejjaqni, però ma nafx x'inhi s-sitwazzjoni fl-Ewropa fejn naħseb hemm ħafna iktar opportunità, ħafna iktar wisa, ħafna iktar ċans għan-negozju. Ismani, mhux dak il-punt. Il-puntu li da jiena nħoss li ma jisirux ġelaf. L-għenet jena li kull ċikku li intiħed passaport Malti. Le, li kull ċikku hija problematika. Mela, naqblu 100%. Għassa rispet l-pajizu. Dik hija mistoqsija morali pjuttost astratta li Ma, fibniem, ma bekk jibdew jisfaxxaw l-affarietu. Meta nibdew aħna ngħidu ħafna hemm ċertu ammont ta' uwija li jiena komdu biha. Mbagħad hemm ċertu speċa uwija ħadna grok. Ma sirniex ħara lejha. Meta aħna konna qegħdin infottu l-Ewropa, jiġifieri fi żmien nazzjonalisti, li tal-5% tal-taxxa per eżempju. Għadna attenti li kemm jista' jkun valur ta' il-ħadd u da. B'daqqa waħda daw. Ġara jien naħseb jiġraw bħal nies li qatt ma libsu qalziet bil-Malti. U flok kienu għadu attenti li ma jortawx nagħmel li għandi nagħmel bil-mod għaliex għax kien hemm l-interessi tagħhom personali bin-nofs. Tagħhom personali mhux tal-pajjiż, għax kunu l-interessi tal-pajjiż. F'liema sens qed tgħid. L-interessi tagħhom personali. Kien jiena ċert li dak li jiena votajtlu biex ikun il-Prim Ministru ta' Malta, u bas spiċċa mkeċċi, sewwa, ġifieri qed ngħid Joseph Muscat, kellu interessi personali hu biex jagħmel ċerti affarijiet. Ma kienx qed jaħseb fil-pajjiż, ma jistax ikun li kien jaħseb fil-pajjiż. Kull ċerti affarijiet ma kienx jagħmilhom, assolutament, ma kienx jagħmilhom hekk. Jien naħseb li kellu xi interess
li l-pajis kun sejjer tajb. Le, Ġifieri, le, il-problema tagħhom daw in-nies hu li l-affarijiet tajbin li jagħmluhom b'intenzjonijiet iżjiena. U l-intenzjoni ħażina kienet ejja nagħmlu n-nies happy. U rnexxielhom. Biex noħolqu paraventu. U mbagħad nisirqu kemm irridu. U hekk ġara. Jiena ma nafx kif bniedem jista' jsir miljonarju f'għaxar 7 snin. Min sar miljonarju f'7 snin? Ma nafx imma l-aħħar Alemar, jekk ma jkollokx savejna fin kien hemm xi laqa Dubai, jekk ma jkollokx 5 miljuni jaqqas daħluk. Ma jdaħluk. Ġifieri da, jew għandu 5 miljuni. Jew kella jiena ħadu grazzja mal-nemex. Forsi juża il-setat pirateski tiegħu u konvinzjon. Pirateski, il-pirati jekk kienu ta'